Id-damma, id-dizzjonarju ta' De Soldanis, għandu wkoll minn enċiklopedija. X'inhuma dawk il-karatteristiċi li beduh minn dizzjonarju modern? Id-damma hi prinċipalment dizzjonarju fil-qofol kollu tagħha. Dan għaliex għax De Soldanis jagħtik kelma, jagħtik l-ekwivalenti tagħha bit-Taljan u jerġa' jagħtik l-ekwivalenti tagħha bil-Latin. Jiġifieri semmek u kunċett ta' dizzjonarju li jbedu minn kunċett ta' dizzjonarju modern u l-fatt li f'ħafna mill-kelmiet li jfisser jagħti deskrizzjonijiet kemm storiċi, kemm etimoloġiċi, kemm etnografiċi, kif ukoll ġieli jagħti esperjenzi personali ta' meta sifer jew xra Malta, affarijiet li qishom ibeduh mid-dizzjonarju u jxaqilbuh iktar lejn l-enċiklopedija. Kultant jieħu iktar dera ta' djarju personali għax jgħidlek meta mort Ruma rajt ċerti affarijiet, meta mort tal-post rajt affarijiet oħra. U jtik id-dati u affarijiet bħal dawn. Jagħtik ukoll il-proverbi, jikkwota bosta awturi kemm Maltin kemm ukoll Ewropej, jagħtik kwotazzjonijiet fit-tul u ċerti kelmiet ngħidu aħna bħal kelma Alla, tifsira tagħha tieħu madwar ukoll 3 folji, jiġifieri ferm il-bot mid-dizzjonarju modern, għalhekk jiena ngħid li id-damma x'qaleb iżjed lejn l-enċiklopedija milli lejn id-dizzjonarju.